Il-provista tal-elettriku treġġet lura għan-normal fi żmien siegħa fil-postijiet li l-ħadd filgħaxija kienu affettwati minn qtuħ ta' dawl. Fi stqarrija, il-kumpanija Enemalta qalet li l-qtuħ fil-provista seħħ minħabba ħsara f'tamir f'Delimara waqt xogħol ta' manutenzjoni. Sigħat biss wara dan l-inċident, One News tkellem maċ-ċermen eżekuttiv tal-Enemalta, l-Inġinier Ryan Fava. Is-sitwazzjoni li kellna l-bieraħ ġrat billi li bħalissa bħal fuq kull impjant li għandha l-Enemalta u anke mill-aspett ta' ġenerazzjoni, isir dak li ngħidulu aħna l-manutenzjoni. Il-manutenzjoni huwa importanti ħafna sabiex naraw illi l-apparat ikun b'saħħtu u jopera meta verament ikonna bżonnu. Iċ-ċermen kompla jispjega f'aktar dettall x'wassal għall-qtuħ tad-dawl il ħadd filgħaxija. Ix-xogħol li kien bħalissa għaddej ġewwa il-Matab fuq l-interconnector kien illi dan ir-riżulta waqt maintenance, ir-riżulta li kellna switchgear, li dan l-switchgear biex niftiem anka ma' dawk li qed isegwuna, dan qisnet ngħidu bħalma inti għandek il-fuse tad-dar, l-MCB tad-dar, li inti tkun qed tixelu biex inti meta jkun għaddej il-kurrent. Ġala darba jekk inti dak il-kurrent ma jibdix iżommlok dak l-MCB, inti ma jkollokx dawl, tajjeb. U xogħlu dan il-breaker rajna illi ma kienx qed jiffunzjona tajjeb, u issa kien il-moment illi kien iż-żmien opportun sabiex inbidlu dan il-fuse biex niftehmu dan il-breaker. L-Inġinier Fava sostna li kieku l-switchgear ma nbidilx kien iwassal għal aktar problemi frekwenti fil-provista. X'inhu r-riżultat li kieku dan ma nbidluhx? Li kieku dan ma nbidluhx hija li inti jkollok l-interconnector ikun qed jagħti l-kurrent, jitrippja dan il-breaker u ma tkunx letteralment tista' iddaħħlu lura. Ġifieri tmur biex tiswiċċjah u ma tkunx tista' ddaħħlu lura. Bħal meta inti nerġa' nsemmi mmur għal dak li kont qed nispjega, għandek l-MCB tad-dar u tgħid iva di kif ma tiġi żomm. Tajjeb u tibqa' bla kurrent. Ġifieri kien vitali illi dan ix-xogħol seta' jsir. Fil-kuntest ta' tħassib ta' bosta li s-sajf li għadda esperjenzaw xi qtuħ ta' dawl, l-inġinier spjegana li l-qtuħ fil-provista tal-ħadd ma kellux x'jaqsam ma' dak li ġara s-sena l-oħra. Definittivament di għandha x'taqsam ma' cables la fault li kieku kellna fault li kienet sitwazzjoni maġġuri ma konniex ħanixellu n-nies fi żmien inqas minn siegħa, ġifieri dak li ġara tajjeb li ngħid u grazzi għat-teknoloġija wkoll li għandna ġewwa l-kumpanija stajna b'tal-immotu maniera l-inġiniera u t-tekniċi intervjenew biex fi żmien siegħa tajjeb kulħadd reġa' kellu l-kurrent lura għan-normal. Imma din ma kienx xi ħaġa li kienet relatata ma' xi load jew xi fault fil-cables xejn minn dan. Iċ-ċermen temm jgħid li grazzi għax-xogħol estensiv minn Enemalta u entitajiet oħra fosthom Infrastructure Malta u Transport Malta sar xogħol li għandu jippreveni qtuħ frekwenti fil-provista tad-dawl.